Hello. I would like to draw the attention of visitors that this moment, it's not the moment to visit the cathedral. The Cathedral of St. John is not a museum. It never was, it's not, and it will never be. This is a place of worship. If you would like to see the cathedral. Jiċċelebra Jum il-Ħajja. Din il-ċelebrazzjoni norganizzawa kważi 10 snin u dejjem kien ikollna wkoll qudiesa minn Monsignor Arċisqof f'kull okkażjoni, u dis-sena l-istess ħaġa. Qabel ma tibda l-qudiesa sa nagħmlu. Hawnhekk qed taraw ħdejja żewġ koppji illi sa jkollhom tarbija. Sa jweldu tarbija minn hawn ftit xhur oħra. Flimkien sa naqraw diskors ta' mħabba bejn Alla l-Missier, it-tarbija fil-ġuf u l-ġenituri tat-tarbija. Il-kliem li sa tisimgħu f'isem Alla l-Missier huma moħodin kollha kelma b'kelma mill-Bibja. Meta tisimgħuhom mhux aħna minnihom, ħadniehom kollha mill-Bibja. Sa tisimgħu diskors kull ma sa nieħdu minuta u nofs mhux standumu, u mbagħad tibda l-qudiesa. Mela. Alla l-Missier ikellem lit-tarbija. X'kejkna tiegħi? Kont nafek qabel sawwartek fil-ġuf. Jien sawwart il-ġewwieni tiegħek. F'ġuf ommok insiġtek u nħorġok biex titwieled. Għamiltek tixbaħ lili. Int tassew in-nisel tiegħi. Bimħabba ta' dejjem ħabbejtek u l-ħlewwa tiegħi erfajt għalik. Kif raj jiġor ħaruf, hekk jien inġorrok mafusa ma' qalbi. Lestaħ ċkejkna tiegħi. Weġibni. Bimħabba kbira. Alla missierek. Issa sa twieġeb it-tarbija u mbagħad wara jitkellmu l-ġenituri tat-tarbija. Inrodlok ħajra la missier, għax tal-għaġeb għamiltni, tal-għaġeb huma l-emejjer tiegħek. Ma ommi u missieri nissirtni. Ħarisni u oħroġni bislim minn ġuf ommi u wassalni sa twelid. Għażilni biex inkun xhieda ħajja tiegħek. Iqaf miegħi matul ħajti kollha u nebbaħni biex nagħmel dejjem ir-rieda tiegħek. Iva missier, irrid b'qalbi kollha li nkun u nibqa' dejjem iċ-ċkejkna tiegħek. Natuk ħajr missier, għal-grazza kbira li tajtna, li nkunu miegħek fit-tnissil ta' tarbija li jogħġbok tagħtina. Kemm hu kbir ismek missier, kemm huma kbar l-għemejjer tiegħek. Birek nitolbuk dan in-nisel tagħna, birek il-ħajja umana li jogħġbok issawwar magħna. Seddaqa u kabbara fil-ġuf, iqaf magħha fil-ħtiġijiet kollha, ħarrisha minn kull ħsara u tiġġib u wassala bil-grazza kbira tiegħek sa twelid. Fl-okkażjoni ta' Jum il-Ħajja li qed tkun iċċelebrata llum f'Malta u Għawdex u f'isem il-Moviment Malti għad-Drittijiet, Protezzjoni u Żvilupp tat-Tarbija li se titwieled, nixtiequ nagħtukom merħba għaċ-ċelebrazzjoni tal-ħajja li qed issir illum fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Iċ-ċelebrazzjonijiet qed ikunu mmexxija mill-Moviment Malti dwar it-tarbija se titwieled. L-Eċċellenza tiegħu Monsignor Arċisqof Charles Scicluna se jmexxi l-quddiesa konċelebrata. Immedjatament wara li tispiċċa din il-quddiesa,
se ssir manifestazzjoni favur il-ħajja umana fl-oratorju tal-Katedral ta' San Ġwan, fejn se jsiru messaġġi tal-okkażjoni minn mistednin distinti kif jidhru fil-programm. Il-koppja miż-żewġa u koppja li se jweldu tarbija ħajjatu messaġġ favur il-ħajja fil-manifestazzjoni. Mistieden kulħadd, il-programm tistgħu teħduh magħkom. Grazzi ħafna. Nagħtu bidu għaċ-ċelebrazzjoni tal-ħajja. Nselmilkom xi ġimgħatilu jiena u s-Sur Mifsud ftemna ħaġa li ma nġibux kor kif nifhmu aħna. Għax jien għatlu li għandna kor kbir ħafna. Mhux magħmul minn 20, 30, 40, 50 ruħ imma mill-Knisja kollha li tinsab miġbura ġo dan il-katedral. Il-helpers tal-moviment qasmu diversi fuljetti, ma fil-moment preżenti dak li huwa importanti huwa il-fuljett fejn hemm l-innijiet tal-kant. Fuq l-organi għandna s-Sur Clint Spiteri li jaqdina tajjeb ferm kull nhar ta' Ħadd u kull nhar ta' Sibt u ġentilment offra li jagħti s-servizz tiegħu. Għalhekk xtaqtkom ħafna li tqumu bil-wifqa, ninżaw xi ftit il-mistħija u ċertu bruda nseħħilha jien, il-kelma mhux eżatta, ma biex niftehmu. U waqt li l-Arċisqof joħroġ mill-sagristija biex jersaq lejn l-artal u nibdew iċ-ċelebrazzjoni liturġika tal-5 Ħadd ta' matul is-sena, inkantaw flimkien nidħlu ferħana fit-Tempju tal-Mulej. Fl-ewwel paġna. Nidħlu ferħana fit-Tempju tal-Mulej li stedinna biex faqda waħda ninġabru ħdejn l-artal law sejħilna. Ġesu il-Mulej u tana l-koll huwa il-feddej u ma nħalluħx fit-tul jistenna. Nidħlu ferħana biex ngħixu ma' Ġesu f'dawn il-mumenti. Law tant ħabna għajn u tant wirt etern is-sagramenti. Ġesu il-Mulej u tana l-koll huwa il-feddej u ma nħalluħx fit-tul jistenna. Nidħlu ferħana sabiex niltaqgħu żgur ma' Kristus Sidna. Għax se jilqana la miegħu maqudin il-koll iridna. Ġesu il-Mulej u tana l-koll huwa il-feddej u ma nħallu
المولي ليستدينا بيش فاقدا واحدا نين جبرو لين لارتال لاو سيبيلنا جسو المولي وتعالى وقل وهي الفدي وما نخلوش في الطول يستنى نتلو فرحانا بيش نيشو مع جسو فداون المومنتي لاو تنتخبنا لتانا بورتترن الساغرامنتي جسو المولي وتانا الكل وهي الفدي وما نخلوش في الطول يستنى. B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. ومياك وكل. Iltqajna biex f'dan il-jum tal-ħadd niċċelebraw il-ħajja. F'jum il-ħadd infakru ir-rebħa ta' Ġesu fuq il-mewt. Il-ħajja li tirbaħ fuq il-mewt. U nitolbu l-mulej illum biex aħna nibqgħu inħadnu il-kultura tal-ħajja. U ngħidu le mingħajr ġudizzju jew inkella rabja, ngħidu le għall-kultura tal-mewt. Fil-bidu ta' din il-qudiesa jew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna aħna li aħna dgħajfin, imma nitolbuh li bil-ħnina tiegħu iġedded fina l-għaġġ għall-ħajja. Inti triq li twassalna inti l-Missier, mulej ħniena. ولي حنينة Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħniena. كريستو حنينة Inti l-ħajja li bija ngħixu fik, mulej ħniena. ولي حنينة Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. آمين. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewid u paċi fl-art lil bnedmin ta' rira tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, inrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Muli Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qatt tal-tana. Int li qiegħed fuq l-emin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej. Int waħdek il-għoli Ġesu Kristu. Għall-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Fit-jubitek mulej ħares dejjem il-familja tiegħek u kun int il-għajnuna u l-qawwa tagħha. Għax hi m'għandix tama oħra li fil-grazzja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem.
Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Dan jgħid il-mulej. Mhux dan is-sawm li jiena rrid li taqsam ħobżok ma' minu bil-ġuħ u ddaħħal f'darek lill-imsejken bla saqaf? Mhux li tlibbes lil min tara rwien u n-nies ta' darek ma tinsihomx? Imbagħad tifeċċ b'ħażżerni id-dawl tiegħek u malajr talaqlek il-ġerħa tiegħek. Quddiemek timxi l-ġustizzja tiegħek u l-glorja tal-mulej timxi warajk. Jekk biss issejjaħlu iwieġeb il-mulej, jekk tajjatlu jgħidlek hawn jien. Jekk tneħħi minn nofsok il-moħqrija u ma tmitx subajk u ma tagħmilx deni bil-sienek, jekk int qalbek toħroġ għall-imġewwaħ u x-xebba qalb l-imnikket, imbagħad id-dawl tiegħek ifittx fid-dlam u s-swied tiegħek ikun bħal nofsinhar. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Ngħidu flimkien, dawl fid-dlam ifettx għat-tajbin. Dawl fid-dlam ifettx għat-tajbin. Twajjeb u ħanin il-bniedem sewwa. Tajjeb il-bniedem li jħenn u jislef, li jmexxi ħwejġu bir-reqqa. Ngħidu flimkien, dawl fid-dlam ifettx għat-tajbin. Għax il-bniedem ġust qatt ma jitfixkel, għal dejjem tibqa' it-tifkira tiegħu. Xejn ma jibża minn aħbar ħażina, qalbu qawwija bit-tama tal-mulej. Ngħidu flimkien, dawl fid-dlam ifettx għat-tajbin. Qalbu qawwija m'għandux imniex jibża, iqassam u jagħti lill-foqra. Għal dejjem tibqa' il-ġustizzja tiegħu. Rasu merfuqa bil-ġieħ. Ngħidu flimkien, dawl fid-dlam ifettx għat-tajbin. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Meta jiena wasalt għandkom, Ħuti, ma ġejtx inħabbrilkom il-misteru ta' Alla bi kliem kbir u għaref. Ma pretendejtx li kont naf xi ħaġa fostkom ħlief lil Ġesu Kristu u lil dan imsallab. Jiena ġejt għandkom dajjef, imbeżza u mriet. Il-kelma u l-predikazzjoni tiegħi ma kinux imlibsa bil-kliem qawwija ta' ferħ, imma bil-wiri tal-Ispirtu u l-qawwa. Sabiex il-fidi tagħkom timbena mhux fuq l-erf tal-bniedem, imma fuq il-qawwa ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Sa inqumu bil-wifqa u flimkien inkantaw Alleluja. Alleluja. Id-dawl tad-dinja, jgħid il-mulej. Min jiġi warajja ikollu id-dawl tal-ħajja. Alleluja. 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 Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intom il-melħ tal-art. Imma jekk il-melħ jaqta' biex jerġa' jieħu t-toma, ma jibqa' tajjeb għal xejn iżjed ħlief biex jintrema barra u jintrifes min-nies.
Intom id-dawl tad-dinja. Belt li tkun qiegħda fuq muntanja ma tistax tinħeba. Anqas ma jixelu l-musbieħ u jqeduh taħt is-sieħ, iżda fuq l-imnara. U hekk idawwal il-kull min ikun fid-dar. Hekk għandu jiddi id-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-għemejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil missierkom li hu fis-smawiet. Il-kelma tal-mulej. Fil-Vanġelu tal-lum li Djaklu Mark għadu kemm ralna mill-Vanġelu ta' San Mattew. Ġesu juża żewġ tixbijat biex jipprova jfisser ir-rwol tagħna li nsara fis-soċjetà u fid-dinja. Jgħid intom il-melħ tal-art. Intom id-dawl tad-dinja. Il-fejn sena ilu l-melħ kellu il-proprjetà għandu ma kien jintuża ħafna drabi biex l-ikel jiġi preservat. Meta ma kienx hawn refrigerator, ma nistgħux nimmaġinaw dinja mingħajr aħna li ngħixu fis-soċjetà tagħna. Li inti tmellaħ l-ikel, b'mod speċjali l-laħam, il-ħut, anke ċertu ħxejjex, kont tista' tippreservhom fit-tul. Min jiftakar pereżempju fit-tadam imqaddet jista' jifhem għax kienu xi ħaġa li jħobbu jagħmluha missierijietna, manke tant ikel li kien ikun miksi bil-melħ biex jiġi preservat. Illum meta tmur tkellem tabib u hawnhekk qudiemi għandna rappreżentanza illustri jgħidulek oqgħod attent mill-melħ għax mhix tajjeb għas-saħħa. Imma Ġesu meta jgħidilna intom il-melħ tal-art qed ifisser preżenza li tagħti toma u wkoll tevita l-effetti ta' dak li wassal biex il-laħam jew il-ħut jinten. Aħna b'xi mod bil-preżenza tagħna jgħidilna Ġesu se nagħtu toma lid-dinja u se ngħinuha tevita kultura li twassal għall-mewt. Jgħidilna noqogħdu attenti li l-melħ tagħkom ma jaqtax għax inkella ma jkunx jista' jerġa' jieħu t-toma. Jekk aħna ma nagħmlux dak li suppost għandna nagħmlu, hemm ir-riskju wkoll li nintefgħu barra u nintirfsu. Ħafna drabi il-kritika li ssir lill-insara hija opportunità biex aħna nagħmlu eżami ta' kuxjenza. Qegħdin tassew inkunu dak li suppost jixtieqna li nkunu Ġesu. Jgħidilna intom id-dawl tad-dinja. L-ewwel qari ntażel biex jipprova jispjega x'jrid jgħid Ġesu, imma huwa Ġesu stess li jispjegana meta jgħid hekk għandu jiddi d-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-għemejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil missierkom li hu fis-smawiet. L-għemejjel tajba tagħna huwa dan id-dawl li l-mulej jixtieq li jiddi fid-dinja. Intom id-dawl tad-dinja. U għalhekk l-ewwel qari jagħti l-lista mit-Testament il-qadim ta' dawk li aħna insejħulhom l-opri tal-ħniena. Li taqsam ħobżok ma' minu bil-ġuħ, li ddaħħal f'darek lill-imsejken bla saqaf,
li tlibbes lil min tara rwien u li ma tinsiex lin-nies ta' darek. Iżejjed jekk tagħmel dawn l-opri tal-ħniena ifeċċ bħaż-żernieq id-dawl tiegħek. U malajr talaqlek il-ġerħa tiegħek. Quddiemek timxi l-ġustizzja tiegħek u l-glorja tal-mulej timxi warajk. Mela li tkun dawl li l-mulej jiksik bil-glorja tiegħu huwa riżultat li inti f'ħajtek tagħżel li tkun ħafna attiv fl-opri tal-ħniena. U m'hemmx opra tal-ħniena ikbar milli inti issalva ħajta u tippromovija. Fil-5 ta' Frar bħallum 1994 Madre Teresa, li llum hija Santa Teresa ta' Kalkutta, ġiet mistiedna biex tagħmel diskors ġewwa Washington DC għal National Prayer Breakfast. U qalet hekk, u jiena nixtieq nikkwota bl-Ingliż dak li qalet dakinhar fl-1994 Santa Teresa ta' Kalkutta. I feel that the greatest destroyer of peace today is abortion, because it is a war against the child, a direct killing of the innocent child, murder by the mother herself. And if we accept that the mother can kill even her own child, how can we tell other people not to kill one another? How do you persuade a woman not to have an abortion? As always, we must persuade her with love. And we remind ourselves that love means to be willing to give until it hurts. Jesus gave even his life to love us. So the mother who is thinking of abortion should be helped to love, that is, to give until it hurts her plans or her free time, to respect the life of her child. The father of that child, whoever he is, must also give until it hurts. By abortion, the mother does not learn to love, but kills even her own child to solve her problems. And by abortion, that father is told that he does not have to take any responsibility at all for the child he has brought into the world. The father is likely to put other women into the same trouble. So abortion just leads to more abortion. Any country that accepts abortion is not teaching its people to love, but to use any violence to get what they want. This is why the greatest destroyer of love and peace is abortion. Huma kliem sempliċi, imma kliem profetiċi. Madre Teresa b'dawn il-kliem fl-1994 kienet eżempju ċar u ħaj ta' x'irid jgħid Ġesu meta jgħid intom il-melħ tal-art, intom id-dawl tad-dinja. Imma Madre Teresa ma kellix kliem ċar u forsi anki jibes fuq it-traġedja tal-abort. Kellha wkoll proposta biex jekk l-om ma tistax iżomm it-tarbija, aħna s-soċjetà mhux nikkondannaw il-om,
imma ngħinuha tagħti ħajja lit-tarbija u nieħdu ħsieb aħna lit-tarbija tagħha. U tajtek u nikkonkludi dawn il-kliem sbieħ u ġenerużi ta' Santa Teresa ta' Kalkutta li hija dawl mhux biss għall-Knisja imma d-dinja bl-eżempju tagħha. I will tell you something beautiful. We are fighting abortion by adoption, by care of the mother and adoption for her baby. We have saved thousands of lives. We have sent word to the clinics, to the hospitals and police stations. Please, don't destroy the child. We will take the child. So we always have someone to tell the mothers in trouble, come, we will take care of you. We'll get a home for your child. And we have a tremendous demand from couples who cannot have a child. But I never give a child to a couple who have done something not to have a child. Jesus said, anyone who receives a child in my name receives me. By adopting a child, these couples receive Jesus. But by aborting a child, a couple refuses to receive Jesus. Aħna qegħdin ukoll quddiem din id-deċiżjoni importanti mhux bil-fors bħala parlament jew stat imma bħala soċjetà. Jekk inkomplu xinħadnu minkejja id-djufija tagħna, minkejja wkoll xi wħud li għażlu jagħmlu l-abort barra, jekk inkomplu xinħadnu il-kultura tal-ħajja jew nażlu il-kultura tal-mewt. Imma jiena nixtieq ukoll nagħmel appell biex kull minnu responsabbli biex ipoġġi fis-suq proċeduri jew nkella sostanzi kimiċi, pilloli li jistgħu jkollhom ukoll effett abortiv, ikollu l-kuraġġ jgħallem il-poplu bl-effett ta' dawn il-proċeduri, dawn is-sustanti kimiċi, dawn il-pilloli. In-nisa tagħna, it-tfajliet tagħna għandhom id-dritt ikunu jafu għal xiex huma deħlin. U ma nistgħux ngħidu ir-responsabbiltà hija biss ta' min għandu rwol istituzzjonali, hija responsabilità ta' kull wieħed u waħda minna ninsistu li l-informazzjoni tkun skont il-verità u tkun informazzjoni sħiħa. Il-komunità nisranija mhix qegħdin biex tikkundanna u twaddab il-ġebel, imma qiegħda hemm biex tiddefendi id-dinjità tal-bniedem sa mill-bidu tal-eżistenza tiegħu sa tmiem naturali tagħha. Aħna noffru is-sapport tagħna, l-għajnuna tagħna lil kull min qiegħed xi saram, lil min qiegħed jiffaċċa dilemmi kbar, mhux biex nikkondannaw, ma biex ngħinu, mhux biex nitkażaw, biex inkunu ta' sapport. Hija xi ħaġa li fuqha huwa ċar ħafna wkoll il-Papa Franġisku. Quddiem tfajla li forsi mingħajr ma ridet tinsab tqila b'tarbija. Il-komunità nisranija mhux tagħlaq il-persjani u l-bibien tad-djar tagħha. Imma tkellem, tikkonsla, tfarraġ fejn hemm tieħ il-qalb kbira. U tgħin biex id-deċiżjoni favur il-ħajja ma tkunx deċiżjoni tqila jibsa imma faċilitata, issapportjata. Ejjew nitolbu l-interċessjoni tal-qaddisin protetturi tagħna u b'mod speċjali ta' Santa Teresa ta' Kalkutta biex il-poplu tagħna jibqa' jkun poplu li jos
il-ħajja sa mill-bidu sal-aħħar. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata ta' Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu Mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-Missier u mill-Iben. Jum mweġġa fl-imkien mal-Missier u mal-Iben, u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqalma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, u nistenna l-qamma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Inresqu t-talb tagħna quddiem il-Mulej u nitolbuh biex hu idawwal lil kull wieħed u waħda minna. Ħalli bl-eżempju ta' ħajjitna inkunu melħ tal-art u dawl tad-dinja. Mulej, il-ħajja umana hija don prezzjuż mogħti minnek lil kull persuna umana. Għamel li tkun preservata u onorata fl-istadji kollha tagħha, bil-konċepiment sa twelid, wara u sal-mewt. Smana nitolbuk, Mulej. Mulej, il-bniedem u muoni b'dinjità għax maħluq minnek bħala ġbija tiegħek. Żejjen it-tarbija fil-ġuf tal-Omm bid-don tal-Ispirtu tiegħek biex tħobbok u tħobb lill-oħrajn. Ejna tifjorixxi u tilħaq il-milja tagħha ħatikber, tiżviluppa u tkabbar u tuża l-kapaċitajiet tagħha għal ġid veru tagħha stess u tal-oħrajn. Nitolbu. Smana nitolbu Mulej. Natuk ħajr Missier, għal grazzja kbira li tajt il-ħafna ġenituri Maltin u Għawċin li jkunu miegħek fit-tnissil tat-tarbija li jogħġbok tagħtihom. Nitolbu. Smana nitolbu Mulej. Mulej, sedda u kabbar il-ħajja umana fil-ġuf ta' kull omm. Iqaf magħha fil-ħtiġijiet kollha. Ħarrisa minn kull ħsara u tiġrib u wassala bil-grazzja kbira tiegħek sat-twelid. Nitolbu. Smana nitolbu Mulej. Mulej, iqaf mal-istaff mediku kollu sabiex fil-prattika u d-deċiżjonijiet tagħhom iħarsu dejjem id-dinjità tal-persuna umana.
nitolbu. Smana nitolbu. Ismek kbir mulej, kbaru mal-emejjel tijak, birek nitolbuk in-nisel Malti, birek kull ħajja umana li joġbok is-sawwar magħna l-Maltin, nitolbu. Smana nitolbu. Mulej, għati id-den lill-mexxejja Maltin biex jaħdmu u jkunu dejjem favur il-ħajja, fartna u lilin minna. Nitolbu. Smana nitolbu. Il-qamulej dawn it-talbit tagħna li aħna ressaqna quddiemek. U għamel li aħna nħobbu l-ħajja mhux biss bil-kliem iżda bl-emil u bid-deċiżjonijiet kollha tagħna. Fi Kristu Sidna. Amen. Amen. Sa tnejn minna jew forsi iktar se jtellaw l-offerti fisimna il-koll, ninaqdu magħhom u nkantaw flimkien it-tieni innu li hemm fil-fuljetti tal-kant, mulej sit il-ħolqien kollu. Mulej sit il-ħlejja kollha, fitju bitek tajtna dan il-ħobs, il-frott tal-art u x-xogħol il-bniedem imbirek tkun għal-dejjem. Il-qamin dan l-artal offerti joġbu lilek biex huma jsiru l-ħobs tal-ħajja u l-ifjen xorb tar-ruħ. Mulej sit il-ħlejja kollha, fitju bitek tajtna dan l-inbit, frott ta' d-dinja u xogħol il-bniedem imbirek tkun għal-dejjem. Il-qamin dan l-artal offerti joġbu lilek biex huma jsiru l-ħobs tal-ħajja u l-ifjen xorb tar-ruħ. Il-qamulej Alla tagħna lilna umli u nidma qudiemek u s-sagrifiċju li nofrulek imbirek tkun għal-dejjem. Il-qamin dan l-artal offerti joġbu lilek biex huma jsiru l-ħobs tal-ħajja u l-ifjen xorb. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej Alla tagħna inti tajtna dan il-frott tal-art maħluq minnek bħala għajnuna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għamel li minnu jsir għalina s-sagrament tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew, mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Bil-emir tiegħu tal-għaġeb li seħħ fil-misteru tal-għajt, konna meħlusa mid-dnub u l-madmat tal-mewt.
Msejħin għal dan is-sebħ kbir li nkunu ġens maħtur, saltna ta' qassisin, nazzjon qaddis, poplu miksub, u li nxandru ma' kullimkien is-seta' tiegħek li se jaħtinna mid-dlam għad-dawl tiegħek tal-għaġeb. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, matroni mad-dominazzjonijiet, martajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda: Qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċiti. Nismejtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna flori tas-smowit, imbirek min ġej f'isem il-mulej, osanna flori tas-smowit. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li tlaħal kalċi, reġarat il-ħajr, tal-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha, għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan u l-misteru tal-fidi. Sidi Ġesu huwa ħaj, Sidi Ġesu huwa ħaj, Sidi Ġesu huwa ħaj, Sidi Ġesu huwa ħaj. Et jgħix, et jgħix, et jgħix, jgħix, Sidi Ġesu huwa Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakkar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mas-saċerdoti u djakni tiegħek kollha. Ftakkar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakkar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omma Alla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna.
Missierna li inti fis-smawit jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiebol li nagħtihak il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għaxtiek jassatna l-ewwel glorja għandejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jintrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħennalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħennalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina il-paċi. Danu l-ħaruf talla. Danu li neħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoħlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Zdajt kelma waħda u ruħi jidħol minn fejn. Sa jkollna 3 saċerdoti, inkluż Monsinjur Arċisqof, u anki wkoll diaknu li sa jqarbnu propju taħt it-taraġġ tal-artal. Waqt li ssir il-proċessjoni inkantaw flimkien nersqu il-koll ħinja u għalenin li ssibuha f'paġna 3. Nersqu l-koll ħinja u għalenin niklu minn dil-mejda tat-tqarbin, nieħdu sem f'misteru kbir, nannu għanja ta' tifqir. Allelu, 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 alleluja. Ejjew intom bnedmin li tinsabu imġarbin, ħanatikom ħobsum bit għallejxim ta' ruħkom. Nersqu l-koll ħinja u għalenin niklu minn dil-mejda tat-tqarbin, nieħdu sem f'misteru kbir, nannu għanja ta' tifqir. Allelu, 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 alleluja. Dan għaliker ta' smewit li fih benna u ħlewit, se jaqatkom fija l-koll biex nejxu bħal aħwa. Nersqu l-koll ħinja u għalenin niklu minn dil-mejda tat-tqarbin, nieħdu sem f'misteru kbir, nannu għanja ta' tifqir.
Allelu, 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 alleluja. Hobbu dejjem lil xulxin li darders u għat-qarbin insew l-elza biex il-koll kunu ħaġa waħda nersqu l-koll ħin jawalenin niklu minn dil-mejda ta' tqarbin nieħdu sem f'misteru kbir nannu għanja ta' tifħir Allelu, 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 alleluja. Bħalma jien inħobbkom sħiħ tajtkom ġismi tgħixu bih hekk irrid l-intom il-koll tinħabbu bħal aħwa nersqu l-koll ħin jawalenin niklu minn dil-mejda ta' tqarbin nieħdu sem f'misteru kbir nannu għanja ta' tifħir Allelu, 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 alleluja. Nitolbu. Alla inti ritna nieħdu sem minn ħobża waħda u kalċi wieħed. Atina li nkunu l-koll ħaġa waħda fi Kristu biex naħdmu ferħana għas-salvazzjoni tad-dinja bi Kristu sina. Nixtieq nagħmel avviż importanti minna u ftit iktar minn 10 minuti oħra ikonna il-qudiesa tal-ofsinar. Nafu koll li sa ninġabru minn rit ġol-oratorju fejn hemm il-Caravaggio, fejn hemm il-tuħ tar-ras ta' San Ġwan Battista biex issiru koll manifestazzjoni tal-ħajja. Nitlob ħafna li bil-mod, bil-kalma noħorġu mill-katedral. Nitlob lil custodians biex jiftħu il-bib kollu tal-katedral, kollu tal-faċċata, ħalli mbagħad dawk li jkunu deħlin għal qudiesa tal-ofsinar ikun jistgħu jitlu b'ċertu wkoll komdità, għaliex naturalment għandhom id-dritt kollu. L-aħħar avviż huwa li nhar il-ġimgħa li ġejjin niċċelebraw il-festa tan-nawfraġġju tal-Apostlu missierna San Pawl. Hija festa ikkmandata u fl-istess ħin festa pubblika. Għalhekk nhar il-ħamis id-9 ta' frar il-qudiesa ta' filgħaxija tkun fil-5:30 u tissodisfa wkoll l-obbligu tal-smieħ tal-qudies. Nhar il-ġimgħa il-qudies ikun bħal tal-ħadd fit-8:15, fid-9:15, fil-11 u fl-ofsinhar imbagħad fil-5:30 ta' filgħaxija.
wara li nirċivu il-barka ta' Monsignor Arċisqof u se jkun qed jirtira lejn is-sagristija, nselmu lill-Madonna biex tkun dejjem mal-familji tagħna u nkantawla ġejt quddiemek nitlob. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Ġejt quddiemek nitlob, qalbi kollha tama fik f'dan. Flimkien Ave Maria. Ħarstek kollha ħlewwa titfa' fuq id-dawl ħanin ta' Ġesu ħu ħsibi int kun ommi tul is-snin.